Grazzi Edwin li aċċettaj din l-intervista. Grazzi lilek. M'intix ġdid, allura mhux ħadd nistaqsik min inti, però bħalma kulħadd forsi għandu kurżità. Għax ħriġt waħdek mhux mal-PN? Din hija mistoqsija li diġà irrispondejt, però ma niddejjaqx nerġa' nirrispondi. L-elezzjoni u r-riżultat tagħha kien għeluq ta' kapitlu. Però jiena xorta kont wieħed li sa nibqa' lejali lejn il-partit, imma qabel kollox lejn it-twemmin tiegħi. U niftakar għax ġeltuni nara artiklu li kien der ta' James Demodo ftit wara li l-elezzjoni u r-riżultat tagħha kien propju ikkwotani. Ikkwotani x'kont ktib dakinhar fil-Facebook, jien ma kontx naf x'inhu ġej, ma jiena l-idea tiegħi kienet li jinsa nibqa' ngħin lill-partit, imma dejjem għedt il-fidi tiegħi tiġi l-ewwel, il-prinċipju jiġi l-ewwel. Għax jiena il-partit għalija huma l-valuri tiegħu. Partit tneħħilu l-valuri tiegħu, jibqa' fih l-arma, jibqa' fih in-nies, jibqa' fih l-indirizz tad-dar ċentrali tiegħu, imma jiena dejjem kelli għal qalbi li politika tfisser il-valuri, storja żgħira. Darba smajt din l-istorja u veru sabiħa, kien hemm wieħed qallu jekk titlef saħtek, titlef il-flus, kważi ma tkun tlif ċejn, għax il-flus imorru jiġu. Jekk titlef saħtek tkun tlif xi ħaġa, ma jekk titlef il-kelma tkun tlift kollox. U jien dejjem rajt li l-prinċipju ma nitilfux, il-kelma ma nitlifix. U llum 26 sena, 27 sena esperjenza ta' politika fil-ħajja, insarrafa f'kelma waħda, konsistenza. Kulħadd jgħid int konsistenti. U meta ngħidulhom jiena ħiereġ indipendenti għax jiena rrid niddefendi l-valur tal-ħajja, tal-familja, tal-libertà, in-nies jgħidu inti mhux dejjem hekk tkellemt, int mhux dejjem hekk tkellemt. U jiena meta rajt il-Partit Nazzjonista bħal Partit Laburista illum jiddeċiedu għandhom kull dritt li jiddeċiedu hekk, għandhom kull dritt li jiddeċiedu hekk li ma jibqgħux stazzjonati, ma jibqgħux ankrati mal-valuri kif nafhom jien, kif nixtieqhom jien. Imma jippruvaw jimirħu u jkunu anke iktar liberali. Infatti kien ikkwotat Bernard Grek li qal aħna partit xellugi wara li kien qala fl-aħħar Kunsill Ġenerali Mario De Marco. Aħna partit mill-ċentru għax-xelluk. Jiena ma bdoqlix. Ix-xelluk huwa politika naturali tal-Partit Laburista. Illum il-ġurnata laqqas għadu, ix-xelluk li kien fi żmien Mintoff għalhekk għandna l-ħniżriet li għandna f'dal pajjiż. Illa li xanka li kieku l-Partit Laburista immexxi minn Robert Abela huwa partit li bħal fi żmien Mintoff jien hekk nixtiequ dak il-messaġġ tiegħi jerġa' lura. Għal dawk il-valuri li kellu. Tista' ma taqbilx ma' Mintoff, tista' ma taqbilx ma' Defender Kadami, ma kienu ħadd ma hu perfett fid-dinja, ma kienu jingħarfu minn xulxin. Kien hemm alternanza politika, llum m'hemmx alternanza politika, kien konservattiv, m'hemm ħadd min qed jirrappreżentani fil-Parlament Malti it-tnejn li huma ġew liberali. It-tnejn li huma jgħidu li huma xellugin. U għaldaqstant il-Partit Laburista kif kont qed ngħid, li kieku għadu Partit Laburista jimportaħ miż-żgħir, mill-ħaddiem, Malta l-ewwel qabel kollox minn newtralità. Kieku Malta għandna tmexxija ferm aħjar milli għandna. Għaliex għandna l-ġid li supposta għandna li ngħidu li għandna safrattant il-faqar qed jiżdied. In-nies li jmorru jieklu mingħand il-Franġiskani il-belt qed jiżdied. Tisma' il-Father Hillier Taliaferro jgħidlek u kwotajtu intom fil-gazzetti tagħkom ukoll li qatt ma rajt faqar daqskemm rajt illum laqas fi żmien il-gwerra. Qed nikkwota jien fatti dawn statistiċi. Nies jittalbu, anzjani jgħidu li fi żmien Mintoff kien inqata' in-nies li jittalbu llum ġajna żidna. Għal trattat daqstant ieħor ta' il-Partit Nazzjonalista. M'għadux il-Partit Nazzjonista li jiddefendi daqshekk b'saħħtu il-familja, m'għadux il-Partit Nazzjonista li jiddefendi daqshekk b'saħħitha id-dritt tal-ħajja, ma jistaqsejx il-mistoqsijiet, iż-żewġ partiti, nerġa' nirrepeti forsi, ma żewġ partiti spiċċaw partiti li l-ewwel ikun hemm mixju. L-ewwel jagħmlu ftit ħin silenzju, ġimgħa, ġimgħatejn jaraw in-nies fejn sejru fejn tmur il-folla
Imbagħad imorru huma, case in point. Narġa' nirrepeti l-eżempju għax huwa ċar il-Partit Laburista mmexxi minn Roberta Bela. Jgħid li sħabu deputati biex fil-każ ta' Jean Paul Sofija ma jivvotaw kontra l-inkjesta pubblika għax jaraw il-folla quddiem Kastilja idawru it-triq U-turn tajjeb ma ġara xejn ma missa kienet hekk mill-bidu. Mhux għax tara n-nies fuq il-bib ta' Kastilja, il-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern ħroġ il-proposta tal-liġi tal-abort kif kienet silenzju x'niftakarni tista' tara il-Facebook tiegħi tkellmu kontra taqblux silenzju iqumu l-esperti tal-Knisja u oħrajn u jagħtu l-proposti tagħhom u l-Partit Nazzjonalista jagħmel dak il-proposti tiegħu. Ġifieri din hija politika fejn illum mhux il-politiku imexxi, il-politiku jitmexxa. Illum sirna iżjed insibuha faċli nagħmlu l-għażliet, Marjana, iżjed sibnija faċli nagħmlu l-għażliet fil-politika milli nieħdu d-deċiżjonijiet. U dik mhux il-politika li toġobni, issa għandhom kull dritta, jiġifieri minn ġielek ma' ħadd għandhom kull dritt jażlu dik it-triq, jiddispjaċini għan-nies li rrabjajt, illa għaliex u xiex ma ħriġt mal-Partit Nazzjonalista għall-prinċipju, sabi, għall-prinċipju. Imma l-prinċipju ġemma jiswa xejn. Ġudikawni kemm tridu. Imma jekk tkun temmen f'xi ħaġa inti titbaxxi rasek illum. Jiena nisrani fil-politika kont ngħid u għakkadni ċensurat. Iċ-ċensurat minnkom, iċ-ċensurat mit-Times, iċ-ċensurat. Nagħmel press conference ma jiġi ħadd. Astalhom biex joħdu li caption ħalli jgħajru xi ħadd minn fuqha. Għaliex? Kandidati oħra fil-Parlament Ewropej għax huma liberali huma segwiti. Imma jiena m'inhiex liberali. Qatt ma ngħid li jiena liberali, nisrani fil-politika. Irrid niddefendi id-dritt tal-ħajja. Dritt tal-ħajja fi xi titwaqqafni. Imma id-dritt tal-ħajja hu iktar mill-aborta. Għax jien naħseb. Jiena bdejt dil-kampanja x'saw ftit tal-ġematilu, ma kontx nemmen li se nidħol għalija, ma wara li Joseph Muscat beda jsemmi l-abort u dritt tal-mara fuq ġisimha u Cyrus Engerer, ħadd ma jirrispondi. Kulħadd sab il-ħin ta' biex jiddefendi lill-Mezzola mill-attakki li għamel Joseph Muscat, imma t-tarbija fil-ġuf, ħadd ma sab il-ħin, għat le. Jien mhux se nħalli min ikasbar, min inkisser, min jirrovina dak li nemmen fih, għax qegħdin nirrovinaw pajjiż l-abort. Mhux l-abort tat-tarbija fil-ġuf. Id-dritt tal-ħajja, anke dritt tal-ħajja tagħna bħala nazzjon. Marjana, dritt tal-ħajja tagħna tirrikonoxxi li ċirkostanzi fejn l-abort jista' jkun proċedura medika li hemm. Marjana, ifhimni, kienet mistoqsija diġà f'xi intervisti oħrajn. Qatt ma tlifna qatt f'Malta ma ntilfet ma mietet il-mediċina kienet diġà qed tieħu ħsiebha. Illum tħallna f'inkwiet ikbar, illa għaliex ktibna dak li kien fil-prattika diġà qed jiġi prattikat mit-tobba tagħna. Illum tħallna bi problemi ikbar, illum b'dak li ktibna l-liġi għall-abort, jiena nsostni ftaħnija l-konsentura, il-bieb bexxaqnieh, kemm kien hawn minn ma riċi bexxaq il-bieb. Illum il-bib għall-abort imbexxa għax illum hemm liġi, kull ma joqosha jiġi gvern dan ieħor darb'oħra ma ġara xejn. Għada pitada f'numru ta' snin jagħmel emenda, men qiegħda l-liġi tiġi emendata biex il-bib imbexxa niftħulu. U inti qed ngħidlek, b'dak mill-esperjenza kollha tal-ħajja tal-mediċina f'pajjiżna, qatt ma ntilfithom. Illa għaliex kellha xi problemi, il-mediċina kienet diġà qed tieħu ħsieb. Stajna ħallejnek. Fil-ċirkostanti ta' stupru, ifhimni, l-istess ħaġa, qatt ma kellna xi problemi ta' barra minn hawn. Illum kulħadd isemmi l-istupru. Hemm ċertu ċirkostanzi bioloġiċi fejn l-istupru ma jirriflettix fit-tqala. Laqgħa it-tqala taffettwa l-omm minn imma dak diġà il-mediċina kienet tieħu ħsieb. Aħna daħħalna l-liġi tal-abort li għandna fil-preżent li nikkwota lil Lawrence Gonzi. Ma nikkwotax il-Edwin Vassallo. Għax Edwin Vassallo jekk jgħid ma ġara xejn, dakka. Ma nikkwota Lawrence Gonzi għax inkont din il-liġi tant fija
tal-abbort tant fija shades of grey, tant fija inċertezzi li ħatta toħloq laguna, toħloq ċirkostanzi fejn jista' jiġi prattikat l-abbort taħt iċ-ċirkostanza ta' mara fil-periklu, tabib jagħmlu bil-raġuni kollu li jista' jagħmlu. Għamek ma jibqax iktar il-ħtiġa ta' 3 tobba ma għandna miktub fil-liġi li tabib wieħed jista' jagħmlu illum bil-miktub u ma jirrapporta lil ħadd m'hemmx fejn. Lawrence Gonzi f'intervista li kellu ma' Andrew Azzopardi fuq Newsbook, niftakar issa li bl-ammetta x'inni nikkwota, għandin hija liġi ta' chewing gum. Nispjera issa l-abbort ma jidħolx illa li jiġi mitlub mill-qorti biex jidħol u kont qed ngħid l-ewwel qabel ma ġejt għal dan l-argument li Robert Abela kien missu jistħir li jdaħħal din il-ħtieġa tal-emendi jew il-liġi tal-abbort kif kien rid jagħmel billi juża gidba ta' Prudente għax imbagħad dak li dan Prim Ministru ta' Prim Ministru kif jista' jarsaq quddiem il-poplu u ma jgħidx il-verità għax il-każ ta' Prudente fiex kien hemm il-qorti ħarġet li kienet qiegħda tikdeb. It-tobba qalu ma kienx fil-periklu tal-mewt. Insomma, whatever. Illum għandna dak li għandna, għaddejna minn dak kollu li għaddejna, il-liġi qiegħdem, jiena nsostni lil Bebba Xanier, nargumenta kif qal ħalli nuża l-argumentazzjoni ta' Dr. Lawrence Gonzi li din hija liġi ta' chewing gum, u liġi ta' chewing gum hija imperfetta ħafna ta' chewing gum għax ma fihiex sodizza fluid. Allura, il-Maltin, votanti li tiġa għamlu l-abbort, li tiġa ordnaw pillola u ħajamlu l-abbort, narrestawhom. Jien għedtek. Ne, staqsi. Jien ma meċċek. Jiġifieri la Imma u lanqas sa ngħidlek, jien mhux sa ħanamlu niġġudika bjom mbagħad. dawn. Imma jien mhux sa niġġudika lil dawk li jagħmlu hekk. Il-liġi ma tiġġudikahomx, jien mhux sa niġġudikahom għax imbagħad jiena ma rridx inkun playing God. Qegħdin niftehmu ejja nidħlu f'kelma li qatt ma aħna nużaw, il-politiċi qatt ma użajna. Kont nużaj meta kont il-Parlament, il-kelma responsabilità. Ma l-kelma għax il-kelma libertà jien għandi tifel ta' 13 sena li bil-libertà jfisser kulħadd jagħmel li jrid. Għetlu leta. Għatlu mal-kelma libertà tfisser responsabilità. Libertà mhux libertinaġġ, libertà mhux tagħmel li trid. Il-politiċi tal-lum. Għax illum kulħadd jipprova jirbaħ il-voti jakkosta kollox. Jagħtu dik l-immaġinazzjoni, inti liberu għamil li trid illiberalizzajna s-sessualità. Illiberalizzajna issa jiġi s-sajf u kulħadd jista' jagħmel li jrid naħseb m'hawnx pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea liberu daqsna. Tista' timxi fit-toroq tal-Belt Valletta bil-Malja. Mara tista' timxi. Ħadd ma ħajjidilha xejn ma timxix hekk. Belt fi Spanja ma timxix hekk belt li tajma Malta nagħlqu għanejna kollox. Jien ma jimpurtax. Hekk irridu, imma mbagħad il-konsegwenzi. Ħadd mu jitkellem fuqhom il-mart trasmess sesswalment. Tkellemna fuq u intom iġġibu xi artiklu meta toħroġ l-istatistika ta' kemm żdied. Ma taħseb li jkun hemm xi debate il-Parlament, taħseb li min irid jarfa' responsabbiltà jitkellem fuq dak naħbuh. Suwiċidji dak naħbuhom. Problemi ta' veru, dak ma nitkellmux fuqhom. Iż-żgħażagħ tagħna l-iktar imdejqin fl-Unjoni Ewropea, tkellmu fuqhom fil-Parlament, il-bullying tkellmu fuqhom, dawn insemmihom il-ħin kollu ta' għax dawn għalija qegħdu nfassalhom. Dawn għalija huma daqstant tal-biża' jew iktar mill-fatt tal-korruzzjoni tal-400 miljun tal-isptarijiet. Aħna għalina l-korruzzjoni tal-ħajja. Għaj tiġi bil-mistoqsijiet inti. U jekk hekk, ħalli Edwin vassallum pinġuħ il-fundamentalista, il-konservattiv, il-dinosauru, kif qed tisemmi l-Malzan, dak li żamm il-parti. Lejn x'inhu l-progressivi. Il-progressivi allura toqtol tarbija fil-ġuf. Il-progressivi ma nagħmlu xejn lil dak li rrejpja, inti mara. Għalli jiena għandi valur tiegħek, jien nibża għalik, imma min irid isolvi l-problema billi jekk ikun hemm rejp stolbu inneħħu it-tarbija minn ġu fil-marri jekk jasal semm ir-riżultat ta' dak ir-rejp. Allura dak l-rejp jax sa nagħmlu bih. Ejja ngħidu x'sa nagħmlu b'dak l-rejp ja. Biex mhux jiġi turist u minna leħġaj biex jagħmel li jrid f'Malta u joqgħod itaqqal it-tfajliet, rajtu jitlaq Scotch free għax issekku. Qed nitkellem goj jiena m'iniex qiegħed tal-elezzjoni
Grazzi ta' l-opportunità ta' dal-mistoqsijiet ta' ma jien minix qed l-elezzjoni biex dak li nikkritika fil-partiti l-oħra, fil-mainstream politics, fl-establishment politics għandu jien, li niġi għaw u nipprova ma nikkummenta fuq xejn, ma ngħid fuq xejn. Kollox sewwa, nipprova li noġob ma' kulħadd il-voti akkosta kollox, le. Jien aħjar narġa' ntennija u kont ktibta qabel fil-browx li bad fid-djar qabel l-elezzjoni li għaddiet. Nippreferi ma nitlax, ma ġara xejn, ma jkun ġara xejn, jiena sa niġi għal dak l-argument. Nippreferi ma nitlax, ma nġibx voti, imma d-defendejt dak li nemmen fih. Nippreferi ma nitlax għax jien nemmen f'xi ħaġa, milli nitla għax jien ma nemmen f'xejn. Għax imbagħad jekk jiena ma nemmen f'xejn, fiex jien mmur fl-Unjoni Ewropea. What am I going to stand for? Illum taqbad politiku laburistu nazzjonalist, tmur għamillhom il-mistoqsijiet. What do you stand for? Tgħidlu li dan il-laburist. Edina, mawx nazzjonalisti għam. U dak, tgħidlu what do you stand for? Alright, għara xie għajdlek. Għarek, mux l-istess. Jaħdilom, fl-Unjoni Ewropea għandna l-istess ħaġa, ta' bejn is-soċjalisti, rappreżentati fejn, minn dan. U bejn l-IPP rappreżentata minn din. Meta neħħi l-ismijiet jitkellmu l-istess, ta' establishment politiku wieħed fl-Unjoni Ewropea da. U establishment politiku f'Malta dawn l-istess, ta' għam bekk jiġu u jitqatlu ma' xulxin. Fiex nimorru hemm dawn sħab ta' fejn huma. Jivvotaw flimkien. Kien hemm xi ħadd qalli ma Mezzola kienet l-università, ftaħru ħannu taf kemm nivvotaw flimkien, taf kemm ninġib, kulħadd irid jagħmilha il-politika softi. U ħanna naqblu, għallek kif nija l-alternanza? Intom il-ġurnalisti. Intom ta' xiex intom ġurnalisti, Marjanna, ta' xiex. Illum daw kulħadd irid l-ipokrazija jbijawha b'xejn. Jgħidu ħaġa f'Malta u jagħmlu oħra barra. Ħansaqsik di allura, jekk elett, ma min sa tal-lenja ruħek, l-darba mbagħad titlan fuq għax li PP qed tgħidli. Grazzi. Jew iva, l-ewwel ħaġa għadu ftit il-bot. Imma t-tieni ħaġa l-homework nagħmlu, jienu qed insegwi l-ICR, European Conservative and Reformist, u qed insegwi wkoll il-ħidma tal-European Christian Political Movement. It-tnejn li huma jogħġbuni, però jekk inkun hemm il-prinċipji tiegħi ma nilabx bihom laqqas hemm bħal ma nilabx bihom hawn, għax jiena m'iniex qed infittex karriera politika. Jien ma kontx dieħel jiena mhix li qed infittex karriera politika x'għadni żagħżugħ u allura irrid nikber għax hawn ma jasani x'irid x'imkien aħjar jew irid paga aħjar, jien niddefendi l-prinċipju. Min ma jaqbilx miegħi, thank you tal-li ma tivvotaw lejx ma laqgħu li tkunu tafu faqqet jien miegħi. Jien konsistenti. Jeqetaw biex niddefendi l-prinċipji, jeqetaw biex niddefendi l-ħajja tat-tarbija fil-ġuf, jeqetaw biex niddefendi il-valur tal-ħajja ta' dan il-nazzjoni, qegħdin noqtluh. Għajdu li x'poplu għad baqanna aħna. What do we stand for bħala poplu? Demografikament nonqsu il-lingwa dal-waqt nitilfuha, minn hawn ftit snin oħra jekk nibqgħu demografikament ġiverata ta' twellit kif jien qas ikun hawn Maltin imżiet irid tkun hawn għal kull wieħed Malti tkun hawn tlieta barranin biex nibqgħu niffunzjonaw. U dawn kulħadd kollox sejjer jiena biex jiena rrid infisser fuq il-polza tal-vot taraw x'qed nfassallhom. Fuq il-polza tal-vot araw il-valur tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà fuqhom irridu nibnu pajjiż, fuqhom irridu nibnu soċjetà. U jien min irid jivvotali illa għaliex jiena irrid nara bidu ta' politika ġdida. Alternanza, almenu nħolqu alternanza għandna wisq xalluk, għandna wisq liberalizmu. Għanna nerġgħu mmorru fl-Unjoni Ewropea nkomplu nsaħħu ix-xejn il-politika. We are living in a fluid society, so we have a fluid politician, so and a fluid politics. Fluid, kollox fluid, ċejnsu bħal dan l-ilma. Jekk inxerdu, ma s-sax jekk inxerida fluid, tiġri. M'hemmx sostanza, m'hemmx ma xiex tigram fa nerġa' ngħid fi żmien mintof tista' ma taqbilx miegħu ma kont taf feqqiet miegħu, kont taf minnu. Id-difena kedam ma kienx perfett, ħadd ma kien ma kont taf kien hemm alternanza, kien hemm differenza. Illum intom ġurnalisti narġandu l-lejk. U sħabek il-ġurnalisti intom spiċċajtu parti mill-establishment politiku. Imħallsin mill-establishment politiku biex tkunu l-mouthpiece. Il-ħarq tal-establishment politiku. Min qed jiddefendi l-poplu? Ħanarġa' nuri din. Għax din għalija imprezzabbli. Mezzola qalli ta' din, din il-mara, President tal-Ewropa.
Forsi tilħaq minn flok van der Leyen ukoll. Alright, għax fejn ikun qed jieħu l-postijaġ ħadd ma jixba' ikun qed jiddejjem. Imma x'qalet? The citizens are no longer on our side. The citizens are no longer on our side. Ivvotaw għall-establishment politiku, ivvotaw. Ħalli ikonna iktar nies mhux fuq in-naħa tal-Ewropa. L-Ewropa llum what does it stand for? Xejn. Illa għaliex il-prinċipji li bdiet bihom fil-bidu meta kellna il-fundaturi tal-Unjoni Ewropea kien għadhom f'nifsejhom ir-rieħa tal-gwerra u f'għajnejhom kienet hemm il-viżjoni tal-vittmi u rridu Unjoni Ewropea pajjiżi maqudin biex jaħdmu għall-paċi. Illum anke l-paċi hija medda, mhux Putin qed jeddeda tal-paċi il-kilba l-flus. Illum il-kilba l-flus teqdet il-paċi għax kieku rridu l-paċi. Fid-dinja kieku waqfet tiġa l-gwerra tal-Gaza, waqfet il-gwerra tal-Ukrajna, jekk nifqu nissussidjaw il-gwerra. U kieku poġġew bil-qiegħda u sabu il-ftehim. Jekk ma jkollhomx flus ikollhom ipoġġew bil-qiegħda u sabu l-safra. Tant, in-nies qegħdin imutu, n-nies qegħdin imutu u aħna Maltin. Idejna mċaqsim bid-dem. Alright, għax aħna parti minn da kollu inħallsu il-flus u l-ġenoċidju li hemm f'Iżrael aħna għandna parti minnu dak. Biex ma noqdux ninħedew wara subajna. Il-ġenoċidju, meta bdew jattakkaw l-Unjoni Ewropea permezz ta' van der Leyen u Metzola marret għand il-gvern Iżraeljan u tajnih il-green card. Mela le għandek ċans tiddefendi lilek innifsek ednielhom. Għax li tiddefendi lilek innifsek huwa dritt sagrosant, u tiżgur li huwa dritt sagrosant. Ara kemm iddefendew lilhom infushom. Iddefendew lilhom infushom għax natfu għal-Gaza għamlu ġenoċidju. Dakku, tibda biex tiddefendi lilek innifsek. We have the right to defend ourselves. Iva mela. Imbagħad innaddaflek il-familja kollha. Ħanerġa' naqbiżlek fil-punt ta' l-Unjoni Ewropea li kif qed inti it's fluid. Inti kont attur prinċipali fl-isbuħija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fl-2003 u ħdimt ħafna biex tara l-Malta fl-Unjoni Ewropea. Issa, l-Unjoni Ewropea on paper serviet bħala garanzija ta' direttivi u anka drittijiet, etc. Li inti wkoll li wkoll tikkritika. Jiddispjaċik li tħallna allura? Le, laqqas jiddispjaċini li hawn il-Partit Laburista f'pajjiżna. Ma jiddispjaċinix li hawn il-Partit Nazzjonalista f'pajjiżna. Jiddispjaċini li dawn it-tnej tilfu ruhom. Jiddispjaċini li dawn it-tnej telfu ruħ dan il-pajjiż. Għax illum il-flus imexxu kollox. Illum għal-flus daw jagħmlu kollox. Illum dan il-pajjiż tagħna tlifnielu ruħu għal daqstant anke l-Unjoni Ewropea. Tilfet ruħha llum. Meta tħadd jien, niftakar fena kadamin kont għadni ġdejt u responsabbli mill-Kunsilli Lokali, nitkellmu fuq Unjoni Ewropea, Marjana, tas-sussidjarjetà, tad-deċentralizzazzjoni fakkartuni għarġajtu. Għarajt, għax l-Ewropa trid li tieħu d-deċiżjonijiet jittieħdu għakem kien klim sabiħ. X'differenza minn tal-lum? Id-deċiżjonijiet jittieħdu l-aqreb taċ-ċittadin. Id-deċiżjonijiet li għandhom x'jaqsmu maħal qormi jittieħdu minn nista mill-qriema. Id-deċiżjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' taslima jittieħdu mis-Slimiżi. Dik kienet l-idea. Paċi, sussidjarjetà, solidarjetà. Deċentralizzazzjoni, mhux kollox iċċentralizzat. Niftakarni, toħodni ftit lura fi żmien, niftakarni segretarju parlamentari għas-self-employed. L-Unjoni Ewropea tatna direttivi kontra l-burokrazija. L-bieraħ qed nitkellem ma' 6 negozju abbastanza kbir. Għalli l-lum l-Unjoni Ewropea saret tfisser burokrazija. Fi żmien l-Unjoni Ewropea kont mort niffirmajn il-charter fisem il-pajjiż Malti, il-Gvern Malti, il-charter għal-European Charter for Small Businesses. Imma kien fih li aħna newlieni huwa tnaqqis tal-burokrazija. It-tnaqqis tal-ispejjeż kemm nixtieq narġa' ngħixu. Illum dawk id-direttivi ngħixuhom illum. It-tnaqqis tal-ispejjeż għan-negozji żgħar. Jiġifieri jekk negozju kbir għandu spiża ma l-negozji żgħar innaqsuhom. Fejn huma llum? Illum inżidu l-ispejjeż burokrazija tiżdied direttivi, inżidu t-taxxi. Inti żagħżugha. Il-Green Deal, votaw għalihom dawn il-liġijiet tal-Green Deal. X'ifissru? Taxxi.
Biex inti jekk ikkun sa tibni jew tixtri appartament u jekk inti għandek l-appartament tal-ġenituri tiegħek għadha pitata titħallas taxxa biex iġġibu environmentally friendly xi ħaġa hekk. U titħallas il-flus, min ħajħallasom dawk il-flus. Jekk jidħol vapur bil-merkanzija waħna differenti mill-Kroazja jew mill-pajjiżi li m'għandhomx port. Imma jiena meta mmur nixtieq ikun hemm Kroat, dak li nixtri irid nġibu bil-vapur. U li jixtriju jibqa' jabbeħ fil-karozza jisni mill-marsa sejjer ta' Sliema. Il-Kroat għax jibqa' sejjer m'għandux spejjeż, jiena tinħallas għall-ispejjeż. Il-redew żdiedu t-taxxi, titħallasu minti ta' dak it-taxxi. U mbagħad jiġi fejn u xi ritratti ieħor jiġi xkembri sewwa u jgħidilhom għax intom ħallelin, intom qegħdin taqlaw ħafna flus, idu nagħmlu l-istabilità. L-iktar farsa li qatt kien hawn għax is-suq minn tista' tirregola daqshekk malaj. Allura ħloqna l-Stability Pact. U dan frajjeġ ta' dan frajjeġ kbar ta'. Allura l-Unjoni Ewropea li tħalt fija jien. Li we advocated for li aħna ridna nidħlu fija. Bedna wisq ta' kienet Unjoni Ewropea tan-nies. Il-partiti politiċi tagħna kienu tan-nies. Illum min jimportaħ min-nies illum. 4 tiem ilu rajna gwerra ċivili. Il-Polonja, l-Ġermanja, l-Awsen, il-bdiewa, bit-traktors kullimkien. Ewa, għajd li ftit, anka Malta. Għax għamilnielhom aħna, x'għamilnielhom? Morna jaħass li ta' jiddispjaċini għalikom, il-Prim Ministru ta' għax l-Unjoni Ewropea biex tifhem lin-nies. Għata x'farsa għaddejna minna. Marra għandna tiftakar għentexna intom ir-rapportajtu fuqha. 4 tiem wara l-istess protesti. Aw Malta kienu tal-qulura l-bdiewa kun ħatraġaw fl-għalqa tagħhom. Fi Brussels kien għadhom jiġġieldu taħt il-binjiet. Għaddit l-ewwel liġi tal-Green Deal. Minkejja l-protesti kollha tal-bdiewa. L-MPs Maltin, kollha Maltin ta' inkluż David Casa, li l-IPP qartlu biex jivvota kontra il-liġi tal-afforestation ta' 20%. Parti mill-Green Deal, jivvotaw kollha favur din il-liġi ambjentali. Għas ġietum f'moħħhom li l-bdiewa kien għadhom kemm ipprotestaw kulħadd Marjan naqfija, ara kif Malta ngħidu mod, u kif l-Ewropa nagħmlu l-kontrarju. Mhux għalhekk. Citizens are no longer on our side, jekk mhux se jkollna bidliet. F'Malta tiġa għattu intom fil-Malta Today. 59% għax kważi 60% in-nies qegħdin jgħidu Malta's going in the wrong direction. Il-pajjiż sejr fid-direzzjoni l-ħażina. U dal-boħra jkollna iktar. U s'issa qegħdin 30% li ma jridux jivvotaw, jien lejhom indur. Lejkom li għadkom indeċiżi li intom imdejqin b'din il-politika. Minnu nazzjonalisti ma tantajtux. Minnu laburist ma tantajtux. Mhux se jivvota l-Leġun Vassala. Imma intom 30%. Ivvotaw li jew indipendenti ieħor ma bitlu d-dinja bitlu, għattu ċans li nbitlu dan il-pajjiż. Jiena jimpurtani mill-prinċipju, mhux qed hemm mal-flus, ma jiena il-prinċipju l-ewwel qabel kollox. Min ma jaqbilx miegħi nirrispettah imma llum ħaġa oħra. Ara l-Unjoni Ewropea faħħaditna bil-gender ideology li intom tant tippritkaw u ġibuha fuq għax hekk. Kont ħanstaqsik fuq. Naf li kont ħassaqsini, sorry għaffilli. Imma ħaħallik tistaqsini. Waħda mill-prijoritajiet tiegħek hija l-familja. Però l-familja mhix tradizzjonali biss. Da żmien għandna żwieġ bejn persuni tal-istess sessi li jibnu familja bl-adozzjoni, eċċetera. Allura x'se nagħmlu ġala darba inti kontra di, konti votajt anke kontra fil-Parlament. Ġala darba inti tkun elett u ħatiġġieled kontra vot li jippermetti iktar drittijiet. Ara, l-ewwel ħaġa. X'se nagħmlu bihom? Kull ma jgħid l-vassallu jgħidu f'ambitu ta' pajjiż demokratiku. Skużani, ta' Ewropa demokratika. Jiena ngħid li għandi ngħid, kien hemm liġi u jien ma vvotajtx. Kien hemm irrid jikkastigani, għandna libertà aħna f'dal pajjiż. Partit ieħor il-Labor fatqasta il-free vote, il-Partit Nazzjonista ma tax il-free vote, ma aħna għandna l-libertà. Ġek, ta' barsi. Zemna? Iva, jiena nemmen li l-familja hija raġel u mara. Taqbilx miegħi, prioritajiet, ma ġara xejn. Imma għaliex ma naqbel li l-familja hija raġel u mara.
Għaliex il-familja bħala konċett ma' żmien evolvit kif nafuha llum raġel u mara. Għax fil-familja male u female jitwildu tfal. Il-familja ġiet imsaħħa ma' żminijiet tal-kunċett ta' dak li hu, kuntratt li suppost ma jinħalqat. Mhux għal ġid tal-adulti, għal ġid ta' tfal. Imma llum fir-realtà tad-dinja li qegħdin ngħixu llum, it-tfal li huma l-iktar vulnerabbli, li huma l-iktar dgħajfa bħat-tarbija fil-ġuf, dak m'għadhomx iktar importanti issa fl-equation. Nafu li aħna ħirġin minn realtà ta' fejn it-tfal kellhom id-drittijiet fundamentali tagħhom. Imma dawn id-drittijiet fundamentali tagħhom illum ta' tfal. Id-dinja m'għadix titkellem fuqhom, la m'għadhomx jitkellmu fuq id-drittijiet fundamentali ta' tfal. Għax la tkisser il-familja, tkisser id-drittijiet fundamentali ta' tfal. Mela, ġej għal kollox. Jekk ma nirrispondik xaġa staqsini. Imma dritt fundamentali wieħed mid-drittijiet prinċipali ta' tfal huwa li t-tfal jarfu lill-ġenituri tagħhom. Dritt fundamentali ta' tfal li jarfu lill-ġenituri tagħhom, jgħixu mal-ġenituri tagħhom. Kien id-dinja forsi differenti minn tal-lum. Illum għall-bussija tar-ras, għax dik il-kelma sabiħa toġobni jien, tiffitja eżatt għax qegħdin nippruvaw nagħmlu fid-dinja tagħna llum l-adulti, għall-bussija tar-ras. L-adulti, ma nekkun llum l-oliet ma sarux, jien jekk għandi 3 tfal u rid nissapara ma ġara xejn. Ma jien nagħmel dawn ir-riflessjonijiet, dik li qed l-ewwel, responsabilità. Min qed jitkellem fuq il-kelma responsabilità? Għamil id-deċiżjonijiet li trid, ħud deċiżjonijiet li trid. Imma kun responsabbli. Konsegwenzi, min qed jitkellem fuqhom il-konsegwenzi llum? Il-libertà sesswali. Imbagħad x'konsegwenzi qegħdin inġarbu tagħha llum? Il-mart trasmess sesswalment. Min hu responsabbli tagħhom illum? Darba kont qed il-Parlament u jiena kont chairman tas Social Affairs Committee. U qegħdin niddiskutu issues relatati mal-mart sesswali. U ġed diskors anke fuq id-droga. Illum Clint Camilleri. Clint Camilleri insellem minn hawn qatt ma tqajt miegħu, imma nara l-post tiegħu fuq il-Facebook kif id-droga qiegħda tkisser il-familja. Mhux qegħdin nfassalna? Clint Camilleri. Jgħidu stess li kien vittma tad-dipendenza fuq id-droga, llum għall-grazza tal-Alla ħareġ u dak hu l-ekspert ta' droga għax il-politiċi li jridu jbiegħu id-droga irridu li s-suq ta' droga jikber biex jirbħu l-voti u mhux qegħdin jirbħuhom xorta waħda rejlu. Imma dak il-vittma jgħidlek illum id-droga min jimpurtah li droga qiegħda tkisser il-familja. ċoe, ħanerġa' lura s-suġġett tiegħek. Min qed jimpurtah li meta nkissru l-familja, it-tfal qegħdin imorru minn taħt. U x'inhu ma x'aħna jimpurtana mit-tfal illum? Mhux ta' b'xejn ħarġet l-istatistika rigward il-bullying li għandna fl-iskejjel. Il-bullying li għandna fl-iskejjel l-ewwel jibda fil-familja. Dak it-tifel ta' 10, ta' 15, ta' 13 li qed jagħmel il-bullying u minn povra teacher li qed tagħmlu, imbagħad se jerġa' jispiċċa fid-dar u għadha bidada jkun missier jew ħadd tkun omm. U ċoe, il-familja allura jiena għaliex naqbel li għandha tkun raġel u mara. Kulħadd għandu dritt iħobb il-minerejt, Issa, tiġ nibdew naħsbu kif raġel ikollu żewġ nisa. Għax pajjiżi oħra, stati anke Amerikani, bdew iżewġu raġel ma' 3 nisa, raġel ma' 2 jew mara ma' żewġ irġiel, għamlu hekk ukoll, għandhom dritt iħobbu xulxin jew kelma żwieġ. Għaliex għandna ndaħluhom? Illum nitkellem magħhom, bil-puxċa qed tal-awguri. Għart li ħanejdlek Edwin għax nisimak titkellem. Għart li mar ir-raġel biex jirreġistra baby girl. Għallulu tista' tirreġistra boy, girl jew unknown. Nidhom unknown xiġifieri jekk baby girl. It-tfal tagħna tiġa qegħdin ngħidulhom ta' 10 snin u inqas. Inti mhux inbilli boy ta' tista' tkun girl. Għajt li tikka xaħna, għedin nifmu xinu ma' konsekwenzi ġividina il-gender ideology li għedin nipruvaw indaħlu l-kulħat straight jacket fija din. Ma l-inti jek ma taqbilx ma' l-liġi, għanna l-għalek, jek inti ma taqbilx għedin vassallu ma' l-liġi ta' żwieġ għal-kopji tal-istess sess, you're doomed. Irrispettawni li jien ma naqbilx. Għalix tużaw
il-woke culture u l-cancel culture. Mela nikkanċellaw. Ara jien nirrispetta li ma jaqbilx miegħi. Jien għandi din l-idea, għandi dik il-fema, imma għax irrid il-ġid ta' tfal ta' għax irrid il-ġid ta' tfal. Għax it-tfal tal-lum ħajkunu iż-żgħażagħ tagħna, ħajkunu l-adulti tagħna. Imbagħad diġà bdejna nisimgħu Mr. A u Mr. B adottaw u nfirdu wkoll. Għax l-imħabba mhix għal dejjem issa jistgħu jisseparaw raġel u mara, jistgħu jisseparaw raġel u mara u mara. Imma bit-tfal, kemm sandumu nilagħbu f'dal pajjiż? Kemm sandumu nkissru fit-tfal tagħna jista' jkun hawn leħen jitkellem f'isem it-tfal? Jista' jkun hawn leħen qed jinfassalhom ikun leħen il-minoranza, jew bil-fors irid ikun kulħadd l-istess. Kulħadd irid ikun bil-fors jaqbel ma' dan. Le, hawn idejat differenti u jien meta għamilt hekk. Dakinhar jien kont nirrappreżenta l-maġġoranza tal-poplu Malti. Fit-Times il-ġurnata ta' qabel kien hemm statistika ta' kemm nies kienu favur u ta' kemm nies kienu kontra. Il-maġġoranza kienu miegħi. L-għada fit-Times dik l-istatistika ma baqgħetx tidher. Ejjew nippermettu, intom ġurnalisti, ippermettu l-liberalizmu ta' veru, li hawn idejat ta' veru, u li mhux kulħadd iridu ndaħluh bil-fors fil-gender ideology one jacket, one size fits all. Kulħadd fl-straight jacket. One size fin kelli inti m'għandekx dritt tgħix bħalma tagħmlu miegħu. Allura iċ-ċensurat minn kulħadd grazzi ta' din l-opportunità. Bdiet kull l-aħħar darba li nkun qed nitkellem f'ħajti hekk. Jiġifieri biex nagħmel diskussjoni bħal din kelli nkun kandidat. Kella qatt ma kontu sa tismawni, għalmenu baqa' xi ħaġa. Ħanipprova nispiċċa b'daqsxejn not aktar. Kompli, għandu sjora, għandek milli tispiċċa. Min hu l-ispirazzjoni politiku tiegħek? Rocco Bottiglione. U għaliex? Għaliex għax kien ta' sinsla. Ma rridx il-flus, meta mal-Unjoni Ewropea qalulu inti tittaqbilek għalhom jien ma naqbilx. U telaq. Bħal ma għamilt jien. Ivvotajt kontra darba, darbtejn, tliet darbiet, kull meta jien ma qbilx. U ma qatx nibża mill-konsegwenzi, anke jekk ħatajruni kif għajjartuni, anke jekk nispiċċa ma naqbilx mal-ħbib tiegħi jiena fil-politika għax għamilt għażliet tiegħi, jien tlift ħbieb. Jien għandi nies mill-Musta ma jibiber u jisni tiltilhom mill-lummu. Sawa l-istess partejt. Jiċċensurani, aħna dejjem minn ċensura. Dal-pajjiż intom toqgħdu tgħidu għal-Russja u toqgħdu tgħidu għal-Putin. Mhux qed infaħru, ma biex nagħtikom paragun. Din hija l-iskeda tal-Broadcasting Authority. F'dan pajjiż il-PN u l-PN jiġifieri fejn Robert Abela u Bernard Grek għandhom nies nominati f'din il-Broadcasting Authority. Għax messewlu Bernard Grek l-Mezzola, il-Partit Nazzjonalista għamelu, għax messejtu l-Mezzola. Għax intom il-min tridu tiddivinizzaw, u l-min tridu tiddomanizzaw, il-min tridu tagħmluh divin. U tallaħ daqsalla fil-għoli, u l-min tridu tagħmluh xetan. Mela, mbagħad illum fl-2024 mhux tab xejn nixtieq niġġieled għal-liberta vera f'dal pajjiż. L-istess Broadcasting Authority tib il-Kostituzzjoni ta' suppost. Abdet il-tlet kategoriji, abdet il-kategoriji kollha ta' min ħajkun kandidat. Qasmithom bħal Premier, bħal futbol. Fil-First Division, fil-Second u fil-Third, jaqgħed nilgħab mat-Third. U minnu bħal indipendenti, mela First Division għandek anke dibattitu ta' min mhux se jkun kandidat, tisabiha. Robert Abela u Bernard Grek mhux se jkunu kandidati, għandjat se jkollhom dibattitu għall-Parlament Ewropew. Mhux tad-dak, narak titbissim għax veru tad-dak, jien ngħidilha tal-biki. Imbagħad 4 dibattiti. PNPL ma partit miż-żgħar, PNPL ma partit ieħor miż-żgħar, PNPL ma partit ieħor miż-żgħar, PNPL, intuhom il-PNP spiss lin-nies. Brainwashing, PNPL, biss issa tgħid inti mhux minn hemm kilt, inti mhux magħhom kont. U jien evolvejt. Illum għandi kapaċi ngħid il-ħażin fejn ħażin. U llum qed inġarra bħalma Clint Camilleri kien jgħidu, għax kieku m'iniex qed insemmih. Vittma tad-dipendenza, llum jien kont vittma mela ta' għajnejja magħluqa. Ma llum qed inġarra, u qed ngħidajma, qed ngħidah. Imma skużi ta' jekk vera aħna rridu niċċelebraw l-indipendenza u aħna rridu niċċelebraw il-ħelsien. Għat il-libertà lill-poplu u għamel
dibattitu qabel dawn l-elezzjonijiet ibdieħ on equal footing, ibdieħ b'mod iktar ġust. Mhux tissepara lill-kontestanti fil-first division, fis-second u fit-third, biex tal-first jibqgħu first. Tas-second ma jitilgħu għad first u tat-third laqas jitilgħu second u first. Din tal-libertà, u intom il-ġurnalisti ma titkellmu xejn fuq dawn l-affarijiet. You challenge nobody u għaxiex. Għax għal-flus. Għal-flus. Mhux int. Għax inti ġurnalista, skużani. Mhux int inkun aggressiv miegħek għas ma' ġurnalisti, għax jiena naħseb intom għandkom moħħ u ruħ u taħsbu. Imma l-poplu tagħna, min ħaj jitkellem favorih? Min? Min sa jqumu jitkellem favorih? Mhux għalhekk narġa' ntenni l-Unjoni the citizens are no longer on our side, iċ-ċittadini m'għadhomx iktar. Mela tal-Unjoni Ewropea llum ta' min spiċċat? Ta' min irid jieħu għall-gwerra għall-flus? U aħna x'iddifinizajna ir-reġina, allura kulħadd jemmen il-kelma? Spiċċajna qegħdin nagħmlu kampanja elettorali isa foto, isa fashion show, ritratti biss u ħsieb istaqsu fuq il-ħsieb. Iggriljawhom lill-kandidati bħalma qed tagħmel lili, nirringrazzjak. Jien nixtieq niltaqa' xi darba 6 ġurnalisti u jgħiduli l-mistoqsijiet bir-raġun kollu li staqsejtni jien. Mela le 6 ġurnalisti, mhux xejn ħadd ma jkun irid ikellmek. Dal-pajjiż għalhekk jiena jogħġobni Rocco Buttiglione għaliex tkun taffeqqet miegħu. U l-bniedem ta' prinċipju fid-dinja jiswa mitqlu deb, ma minnu fluid ma jiswa xejn. Għax minnu fluid jieħdok fejn, mhux fejn trid int, fejn irrid hu. U jien ma rridx Unjoni Ewropea li tieħu lill-poplu Ewropew u l-poplu Malti fejn trid hu. Aħna għandna bżonn ikollna bidu ta' bidla politika ġdida, alternanza biex il-verità toħroġ. Nirrispettaw il-verità, ma nirrispettaw il-xulxin ukoll, fl-aħħar mill-aħħar dak li tfisser ugwaljanza li nemmen fija jien, mhux li nkunu l-istess, għax issa sirna nfissruha all the same, l-istess. Le, ugwaljanza tfisser rispett tad-diversità. Jien u Marjana naħsbuha differenti, kapaċi imma nieħdu kafe flimkien minkejja li naħsbuha differenti. Imma mhux għax naħsbuha differenti rridu neliminaw lil xulxin, hekk spiċċajna f'dan il-pajjiż. Mela ħbib tiegħi mhux ta' b'xejn, jien favur il-ħajja li qegħdin nikkalpestaw, jien favur il-familja li qegħdin nikkalpestaw. Karta meta tmur tirreġistra tifla qas il-missier u l-omm ma temm miktub Marjanna. Illum fil-karta ta' twelit, iċ-ċertifikat ta' twelit il-kelma missier u omm neħħejnija f'Malta. Illum tara il-persuna li weldet, għas kapaċi ngħidulhom. Il-persuna li weldet u jingburi li fuq dik il-liġi kont ivvotajt kontra. Ara kif kissernija l-familja, kissernija moralment, soċjalment, legalment, finanzjarjament, għax illum iż-żgħażagħ qas għandhom biex jixtru dar għal-għada, sawa u ambjentalment, qas għandna fejn ngħixu, mhux ta' bxejn iż-żgħażagħ ftit il-bort minn hawn l-Università, 3/3 taż-żgħażagħ ta' nistħu ngħidu li aħna Maltin. U għal dawk qed niddedikat il-kampanja elettorali mhux għal qed nfassalhom biex dak li qed nibdeh jien jekk Alla jrid ikunu huma għandi fiduċja f'numru ta' żgħażagħ li kapaċi jkomplu huma u jagħtu lura din il-ħajja dak il-valur ta' ħajja lil dan il-pajjiż, lil dan il-poplu.